Il-Park Arkeoloġiku ta' ħaġar Qim u l-Imnajdra jikkonsisti prinċipalment fit tlet partijiet. Insibu l-ewwel iċ-ċentru tal-viżitaturi. Imbagħad insibu t-tempji ta' ħaġar Qim u iktar l-isfel lejn il-baħar insibu t-tempji tal-Imnajdra. Hekk kif toqrob lejn it-tempji ta' ħaġar Qim u l-Imnajdra, jolqtuk it-tinet kbar lill-lum jgħattu dawn it-tempji megalitiċi. Lit-tempji ta' ħaġar Qim u l-Imnajdra, għaliex għattejnihom b'dawn it-tinet? Naturalment, dan għamilnieh biex nipproteġuhom mill-elementi naturali bħal huma ix-xemx, ix-xita u r-rih. Ħaġar Qim ġi skavat mill-arkeoloġi għall-ewwel darba ħabta tal-1839. Dan ifisser madwar 170 sena ilu. Nistgħu ngħidu li kemm ilhom li nkixfu minn taħt it-trab, it-tempji ġratilhom ħafna iktar ħsara mill-eluf ta' snin li kien ilhom mirdumin taħt it-trab. Xi jagħmel ħsara lil dawn it-tempji? Naturalment, hawn irridu nsemmu l-ħsara li ssir mix-xemx, mix-xita u mir-rieħ. Kien għalhekk li fis-sena 2000 kumitat xjentifiku rrakkomanda li t-tempji għandhom jiġu mottija. Ir-riżultat kien dawn it-tinet li qed naraw f'dan il-filmat. Innutaw din il-ġebla megalitika kif tmermret biż-żmien. Hekk jistgħu jispiċċaw dawn it-tempji jekk ma nieħdux ħsiebhom. Ħarsu lejn dawn ir-ritratti. Dawn il-posters tistgħu tarawhom fiċ-ċentru tal-viżitaturi ta' ħaġar Qim. Ir-ritratti ttieħdu apposta b'sistema ta' infrared u ttieħdu f'ħinijiet differenti matul jum sajfi tal-Ulju. Il-kulur aħmar jurina l-effett li x-xemx ikollha fuq il-ħaġar mikxuf. Innutaw id-differenza fil-kulur aħmar bejn it-tminja ta' filgħodu u bejn nofsinhar meta mbagħad tikkarga x-xemx. Taraw kemm kien importanti li ngħattu t-tempji biex ma nħallux li ssir iktar ħsara. Meta naslu ħaġar Qim, l-ewwel li nsibu huwa ċ-ċentri tal-viżitaturi. Hawnhekk tista', jekk tixtieq, tara film qasir dwar dawn it-tempji. Wara l-film tista' ddur dawra mas-sala tal-wiri. Tara ritratti u oġġetti oħra dejjem akkumpanjati minn spjegazzjonijiet dwar il-fdalijiet li sibna fit-tempji ta' ħaġar Qim. Tista' tara pereżempju kif x'aktarx kienu jġorru l-ġebel kbir permezz ta' boċċi kbar tal-ġebel. Hemm anke kamra tal-lob fejn it-tfal jistgħu jippruvaw jibnu t-tempju tagħhom permezz ta' modelli magħmulin mill-kartun. It-tempji nfushom jinsabu fuq għolja ftit il-bogħod mir-raħal tal-qrendi. Il-faċċata prinċipali tat-tempji tħares lejn id-direzzjoni ta' nofsinhar, eżatt faċċata ta' minn fejn titla' x-xemx. Għalhekk innutaw kif il-ġebla ħadet il-kulur ħamrani. Ninnutaw li bosta knejjes Maltin ukoll imbnew iħarsu lejn id-direzzjoni ta' nofsinhar. Naħsbu li l-kmamar ta' dawn it-tempji kienu xi darba msaqfin. Innutaw dan il-modell li qed jurina kif setgħu kienu msaqfin dawn il-kmamar. Xi kmamar mit-tempji għadhom jidru li xi darba kienu msaqfin. In-nies preistoriċi kif kienu jġorru d-ġebel daqshekk kbir? Fit-tempji sibna boċċi kbar tal-ġebel. Dawn il-boċċi iġeluna naħsbu li l-ġebel kien jinġar b'xi mod kif fil-fatt qed naraw f'din it-tpenġija. Fiċ-ċentru tal-viżitaturi hemm modell mekkaniku li jispjegalna aħjar din l-istess idea. Il-boċċi kbar tal-ġebel
għadhom fit-tempju imma bħalissa huma bogħod mill-passaġġ minn fejn wieħed għandu permess biex jgħaddi, allura ma nistgħux narawhom. Inħallikom issa tgawdu naqra x-xena tat-tempju ta' Ħaġar Qim minn ġewwa. Dan l-artal b'xitla mnaqxa fuqu huwa kopja ta' dak l-artal li nstab fit-tempji ta' Ħaġar Qim. L-artal propja illum nistgħu narawh fil-Mużew tal-Arkeoloġija tal-Belt Valletta. F'Ħaġar Qim ukoll sibna l-ikbar numru ta' statwi ta' nisa ħoxnin. Dawn huma magħrufa bħala Alla tal-Fertilità. Anke dawn l-istatwi qegħdin għall-wiri fil-Mużew tal-Belt dan sar biex dejjem nipproteġu l-fdalijiet prezzjużi li sibna. Fdal importanti ieħor li sibna Ħaġar Qim huwa l-Venere ta' Malta. Din ukoll nistgħu narawha fil-Mużew tal-Arkeoloġija fil-Belt Valletta. Minn Ħaġar Qim u l-Imnajdra tidersew il-gżira ta' Filfla. Filfla llum hija gżira protetta, tant li ħadd ma jista' jinżel fuqha. Minn Ħaġar Qim tista' taqbad passaġġ dejjaq u dejjem bil-mixi daqs nofs kilometru biss il-bogħod tista' tinżel tara t-tempji tal-Imnajdra. L-Imnajdra sibna l-fdalijiet ta' tliet tempji megalitiċi. Dawn it-tempji imorru lura għal madwar 3000 sena qabel Kristu, jiġifieri għandhom iktar minn 5000 sena. Innotaw dawn ix-xeni miġbuda minn ġo t-tempju tal-Imnajdra. Tempji tal-Imnajdra huma magħrufa ħafna wkoll
għal-fenomenu tax-xemx. Meta l-jum u l-lejl ikunu ndaqs, u dan jiġri darbtejn kull sena, fl-ewwel jum tar-rebbija u fl-ewwel jum tal-ħarifa, ix-xemx titlaq eżatt u preċiż minn ġol-bib prinċipali tal-imnajdra. Dan naturalment joħloq spettaklu mill-isbaħ u bosta fotografi imorru jistennew ix-xemx tiela biex jieħdu r-ritratti. Dik kienet dawra ħafifa madwar it-tempji megalitiċi ta' Ħaġar Qim u l-Imnajdra. Ma ninsewx li dawn it-tempji huma wirt dinji, jiġifieri World Heritage Sites. Ġew iddikjarati hekk mill-UNESCO li hija għaqda fi ħdan il-ġnus magħquda. Dan ifisser li għandna nieħdu ħsiebhom biex jibqgħu jitgawdew mill-ġenerazzjonijiet ta' warajna.